Madwar id-dinja għatawm prattiċi li ma jirrispettawx lin-nisa u drittijiet tagħhom, fosthom insibu dak fejn nisa jew aħjar tfajliet taħt l-età jiġu mġela jiżżewġu, prattika li jikkunsidrata bħala forma ta' vjolenza kontra n-nisa. Fost il-konsegwenzi ta' dawn il-prattiċi, wieħed isib rati għoljin ta' mwiet fost l-ommijiet żgħar filwaqt li l-istess tfajliet jiġu wkoll imċaħda mill-edukazzjoni. Bħala membru tal-Kumitat dwar id-Drittijiet tal-Bniedem, l-MP tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek qed iservi bħala rapporter tal-Grupp tal-Partit Popolari Ewropew fuq strateġija tal-Unjoni Ewropea kontra żwiġijiet bikrija u sfurzati. Fil-Jum Internazzjonali dedikat lin-nisa, Francis Zammid Dimek spjega li l-Unjoni Ewropea għandha obbligu li fejn jidħol il-ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem tilab ir-rwol ukoll fuq livell internazzjonali. Sostna li permezz ta' riżoluzzjoni qed inħeġġu lill-Unjoni Ewropea fil-qafas tal-politika barranija tagħha u l-politika tagħha ta' kooperazzjoni għall-iżvilupp biex toffri patt strateġiku lil sħaba u titlob għal dan il-għan il-projbizzjoni ta' żwieġ sfurzat lil pajjiżi kollha sħab tagħha. Zammid Dimek saħaq li biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra l-prattiċi bħal żwiġijiet bikrija huma kruċjali l-edukazzjoni u l-appoġġ soċjali flimkien ma' opportunitajiet oħra.